Kien, nis'allalla li jista kollox u li l-komputi. Li jena d-nifħafna bil-ħsib, bil-klim, bil-emil u bil-ħallejt mirijiet. Ftija tijaj, ftija tijaj, bl-akbar ftija tijaj. Għalek nitrop il-limqazza Marija dejjem Verġni, il-Anġlu għad-disin kolla u li l-komputi biex jitolbu għalija l-mulejja latan. Iħenna li jena għalla li jista kollox, jaħfinna dubitna u jwassanna għal-ħajeta dejjem. Mulej xnina. Kristu xnina. Mulej xnina. Nejdu flimkien, gloria l-Alla, l-Oli ta' smewit. U paċi fl-art li bned bin ta' rida tajba. Infaxruk, imberkuk, nadurawk, natuġiħ. Irrodu l-ek ħajr għal-gorja kbira tijek. Mulej Alla, sultan ta' s-sema. Alla missiri tista' kollox. Mulej ben wahdini ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missir. Inġlit neħi idnu bitta dinja xenna lina. Inġlit neħi idnu bitta dinja il-qat tal-ktana. Inġli jiet fuq l-emin tal-missir xenna lina. Għalix int wahdek għaddis, int wahdek mulej, int wahdek il-Oli Ġesu Kristu. Mal-Spiritu Santu fil-Gloria tal-missir Alla. Amen.